Issa billi ma tuffutawx s Dan kien it-titlu fil-gazzetta-torċa f'paġna 12 miktub mill-kandidat tal Labour Edward Cassardelija. Kidba li fija joħroġ is-sentiment tenziz tenziż li hemm dan il-gvern Laburista. Titlu li ġab miegħu ħafna rabja u reazzjonijiet ibsin. Kasar li kien kandidata l-elezzjoni ġenerali tas-sena l-oħra fqt t u Telet Distret esprima li mħabba kbira tiegħu lejn il-Partit Laburista fil-montliqal mhux les li jħallih imajna. U saħa li dawk li fit tal-Laber niduru dawra maħħom infusom u jgħatu it-tazziza li jgħam bżon meta l-pajiz jinsab inqas minn sena bot minn test elettorali. Test et jideri i sew l-innis ta' Roberta Bela. Edward Kassar Dalijan zittijajt li partijt laburista fil-gvern għandu bżon l-lum għabelada jindirizza l-numru ta' kwistjonijiet l-edin jipreokupaw l-poplu. Dan l-artiklu li ġiċċarijatu kol fuq Facebook mil-kandidat Buristan stess xoloq rabja gbira fost in-nies. Fejn permess

il-paga il li kollok il-bank ma jtikslung biex t post. Bl-istess kumment jistqari li dawn l il-gwerra budista jofum izda ma jisirxen u ħafna jinsabu mweġġajn.